Il-missjoni militari Italjana ilhom ibbażati f'Malta 36 sena. Matul dawn is-snin kollha nibtet relazzjoni mill-aqwa bejn il-militar Taljan u l-forzi armati Maltin. 15 ilu sar tibdil fit-tmexxija ta' din il-missjoni bil-Kurunel Rocco Vastola jinħatar bħala l-kmandant ġdid u ħa post il-Kurunel Giovanni Ormetti li temm it-tmexxija tiegħu wara 3 snin u rritorna l-Italja fejn qed jagħmel xogħol fil-Ministeru tad-Diviża Taljana f'Ruma. Il-Kurunel Vastola il-ħamis filgħodu ltaqa' mar-rappreżentanti tal-medja lokali f'laqgħa informali fil-Beriks tal-Forzi Armati f'Ħalluqa. Fil-waqt li qal li jittama li tkompli tikber ir-relazzjoni bejn il-missjoni militari Italjana u l-medja Maltija, il-Kurunel Vastola saħaq li qed iħares b'entużjażmu lejn ir-rwol il-ġdid tiegħu f'Malta, saħaq li teżisti biberija kbira bejn iż-żewġ pajjiżi li kibru matul is-snin. F'pajjiżna l-missjoni militari għandha żewġ helikopters li huma għad-dispożizzjoni tal-Forzi Armati u li huma kapaċi jittajru f'kull kundizzjoni ta' temp. Min-naħa tiegħu il-kap mandant tal-Forzi Armati, il-Brigadier Carmel Vassallo, ħabbar li madwar ġimgħtejn oħra il-Forzi Armati se jibgħatu ma' 30 suldat fl-Italja biex jitħarġu fiż-żamma ta' paċi u qal li b'relazzjoni tajba li teżisti bejn iż-żewġ naħat, it-Taljani dejjem kienu lesti jgħinu lill-Forzi Armati kull meta ntalbu jagħmlu dan.